Inselmulkom għat-tifħir ta' żbieħ il-jum, illum is-sibt tal-5 ġimgħa tal-Għid. Is-salmi huma tal-ewwel ġimgħa u billi qegħdin niċċelebraw dawn żbieħ il-jum is-Santwarju ta' Pinu ser nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija f'jum is-sibt. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu u bin Marija ejjew naduraw Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas salvazzjoni tagħna. Ners quddiem u bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejh huma l-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-nax tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisa l jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sid glorjuża li filoli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għax int bħalibek safis qejt il-dak li ħalqek. Bibnek sewwejtilna l-ħsara li dnub teva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt modija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Int il-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl fex fuqna, ħajfirħu l-ġnus mifdija, għax bik verġni sabu l-ħajja. Għamel int li nsebħu f'kollox lill-Missier lill-Kristu ibnek u li soli bħal flibsa taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn żbieħ il-jum. B'qalbi kollha ngħajatlek weġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jint u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob il-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl, jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej lit-tiba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Immin teħdejja mulej, sewa huma l-kmandamenti tiegħek. Jien inni naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej indawwar għajnejja sa minn żbieħ il-jum. Qawwieti u għanjieti l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Nanni l-mulej għax tkabbar bisħieħ, żwiemel u rikkieba u għaddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjieti l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan u Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, il-karrijiet tal-farawn qawwietu tefaħħom fil-baħar. Marriħ qawwi ta' mnifsej kien ġemgħu l-mijiet, bħal gost wafqu l-gliegel, għaqdu l-imwieġ f'nofs il-baħar. Għalladu niġri warajhom nilħaqhom, naqsam il-priża u jkolli bix-xaba. Is-sejf tiegħi nislet, idi teqridhom. Infaħd bir-riħ tiegħek, għattihom il-baħar, u bħal ċompli l-mijiet qawwija.
Minu bħalek fost l-allat mulej, minu bħalek kbir fil-qdusija, int tal-biża fil-glorji tiegħek, int li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Int meddejt il-leminija tiegħek u beletom l-arġo fija. Fit-tjubitek mexxejt dan il-poplu li fdejt u bħiltek mexxejtu lejn l-amara qaddisa tiegħek. Twassalhom u tħawwilhom fuq il-muntanja wir tiegħek. Il-post mulej li jint għamiltu l-amara tiegħek, il-maqdes ja Sidi li ħejjew idejk. Il-mulej isaltan għal dejjem ta' dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għawiti u għanjiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli l-koll. Għax kbira jittiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ġnus kollha ifaħru il-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd, daħħalha tagħmmar fid-dar tiegħu u ħatara fost kulħadd. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd. Marija Verġni fetħitulna mill-ġdid. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Waqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi, fom il-profeti għad-disin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna, naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha, bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu, biex tara fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna, li jibgħatilna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Eva għalqet il-bib tas-sema għal kulħadd. Marija Verġni fetħitulna mill-ġdid. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni, jinfaħruh u nitolbuh. Tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Xemx tal-ġustizzja, qablek feġġet ix-xebba bla teba bħad-dawl taż-żernieq. Għamel li ngħixu dejjem fid-dawl ta' żjara tiegħek. Verb etern intażilt il-Marija biex tagħmmar fija bħal farka li ma titħassarx. Eħlisna mit-taħsir ta' dnub. Salvatur tagħna intkellek il-ommok wifqa' ħdejk taħt is-salib. Bit-talb tagħha tina l-nissieħbu ferħana fid-tbatijietek. Ġesu l-aktar twajjeb, minn fuq is-salib intajt lil Marija b'Omm Ġwanni. Għamel li bil-ħajja tagħna ninarfu bulidna. U jew issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna,
li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Nitolbu. Għamel mullejli l-imqazza Marija dejjem Verġni, bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib, u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. ġbarretna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda,
المحبة فين الميلادة متعمرين تمولي مين تعيش في Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżiż il-Quddis qegħdin nofruha għar-Roħ Mary Xwiereb. U biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru li issa inġbarna għalih, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, int nissiltna mill-ġdid bil-magħmudija biex tajtna l-ħajja tal-grazzja u għoġbok isseddaqna biex nistgħu niksbu l-ħajja ta' dejjem. Ibqa' mexxina l-qudiem sa ma naslu fil-milja tal-glorja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu wasal sa Derbi u Listra. Hemmhekk kien hemm dixxiplu jismu Timotju bin mara Ludija li kienet temmen imma li missieru kien Grek u kellu fama tajba mal-aħwa ta' Listra u Ikonju. Pawlu rid jieħdu miegħu. Għalhekk qabad u għamillu ċirkunċiżjoni minħabba l-lut ta' dawk l-inħawi għax kollha kienu jafu li missieru kien Grek. U ma għaddejjem mill-bliet bdew jarfuhom bid-digriti tal-Apostli u l-Presbiteri ta' Ġerusalemm u ħeġġuhom biex iħarsuhom. Hekk il-knejjes kienu jittwettqu fil-fidi u jiżdiedu flat kuljum. Qasmu mbagħad il-Friġja u l-art tal-Galizja għax l-Ispirtu Santu ma ħallihomx ixandru l-kelma fl-Asja. Kif waslu fl-inħawi ta' Misja, ippruvaw jidħlu f'Bitanja, imma l-Ispirtu ta' Ġesu ma ħallihomx. Għalhekk għaddew minn Misja u niżlu Troas. Billejl Pawlu kellu viżjoni. Ra raġel mill-Maċedonja wieqaf jitolbu hekk. Ejja il-Maċedonja u għenna. Malli ra din il-viżjoni, malajr fittixna nitilqu lejn il-Maċedonja biex għax fimna tajjeb li Alla kien sejħilna biex immorru inxandrulhom l-Evanġelu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Aqdu bil-ferħ lill-mulej, idħlu quddiemu bana ferriħi. Kunu għafu li javew Alla u ħalaqna waħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu u n-nax tal-mera tiegħu. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Għajtu bil-ferħ il-mulej niskolla tal-art. Alleluja. Hekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjex tas-sema fejn Kristu qiegħed jagħmmar l-lemin ta' Alla. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk id-dinja tabgħodkom, kunu għafu li baditna qabel ma badet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb lil dawk li huma tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja,
għax jien ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Ftakru fil-kelma li jettilkom, il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu. Jekk ippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu l-komandamenti tiegħi, għad iħarsu tagħkom ukoll. Imma dan kollu għad jagħmluhulkom minħabba f'ismi, għax huma ma jafux il-dak li batni. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. F'dal-Vanġelu Ġesu għal darb'oħra jfakkarna d-differenza bejn il-mentalità tad-dinja u l-mentalità tiegħu. Il-mentalità tad-dinja li mbagħad kif jispjega lilna San Pawl, il-mentalità ġejja minn barra għal ġew. Il-mentalità li taffettwana minn barra, naraw xi ħaġa u nitħajruha, inqablu lilna nfusna ma' oħrajn. Nippruvaw naħkmu fuq l-oħrajn għax naraw il-poter, naraw ir-riżorsi, naraw il-flus u nippruvaw nakkwistawhom. Dik hi l-mentalità tad-dinja, xi ħaġa li minn barra tidħol u tikkontamina l-qalb tagħna. Bil-maqlub ta' dan hi l-mentalità ta' Kristu, il-mentalità li jinsibuha ġewwa net fil-profond tal-qalb tagħna. U din qiegħda hemm diġà, għax kull wieħed waħda minnha aħna maħluqin ġbija t'Alla u l-qalb tagħna b'mod naturali meta mhix infixkla tħabbat ma' dik ta' Alla. Però d-dinja din il-mentalità ta' Kristu mhux dejjem taċċetta, għax jekk xi ħadd qiegħed jaħkem fuq ħadd ieħor u jkun hemm xi ħadd qed iġib ruħu sew, dak isir ta' minaċċja għax jikxiflu dnubu. U hekk ġralu Ġesu. Ġesu qatluh għax kien hemm il-mentalità tad-dinja, kellhom ċertu normi, ideat, ħsibijiet, kellhom ċerta kompromessi mal-awtoritajiet ta' żmienhom li meta kien hemm il-profeta l-veru li kien Ġesu ippruvaw jeliminawh għax mar kontra s-sistema. U Ġesu l-istess qed jgħidilna dawk li jsegwu lili jista' jkun mhux dejjem jgħaddu mill-istess ħaġa. Għax id-dinja tobodkom jgħidilna llum, għax id-dinja, il-mentalità tad-dinja hi waħda egoistika, hi waħda ekoċentrika, fil-waqt li l-mentalità ta' Ġesu hi mimlija mħabba. Mhux imħabba biex tkun ta' dominju għall-oħrajn, imma mħabba biex taqdil Alla f'servizz l-oħrajn. Għalhekk jew issa fiskiet nitolbu l-mulej jkompli jixħed l-ispirtu tiegħu fina biex aħna jkollna l-erf li nindunaw b'din il-mentalità ta' Kristu, nindunaw fija billi nħalluha toħroġ mill-qalb tagħna u l-qawwa biex dak li jitnissel fina inwettquh fil-prattika. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew is-saħut il-eżiż irresqu t-talb tagħna l-missierna tas-sema. Jew nitolbu għall-Papa l-isqfijiet is-saċerdoti, il-morda kollha, dak kollha qegħdin ibatu, intom li qed issegwuna mid-djar tagħkom u dawk kollha li għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen.
ferħana tal-anġli, natu kajr min rodulek il-ġin. Alleluja, alleluja, alleluja. It-tolbut bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej, ħen għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatiha l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew ta' jibtaġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ aktar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati, ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaldna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. U jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li int insab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitħolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jint salvajt
u żommhom taħt il-ħarsien tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmien tiegħhom u li jgħixu fi Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlobalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammi. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlobalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammi. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlobalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammi. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.